L-Air Malta ħabbret numru ta' miżuri temporani dwar is-sitwazzjoni dejjem tinbidel dwar il-coronavirus. Dawn se jagħtu flessibilità ikbar lill-konsumaturi meta jagħmlu prenotazzjonijiet ġodda jew tibdil fihom għal nollijiet ta' Go Light u Go Smart. Fost oħrajn, dawk li bbukjaw titjira tal-Air Malta qabel l-4 ta' Marzu jistgħu jibdlu d-data tal-ivvjaġġar u d-destinazzjoni tagħhom għal 10 euro għal kull passiġġier u kull titjira, flimkien mad-differenzi applikabbli tan-nollu t-taxxi. L-Air Malta qalet li l-konsumaturi jridu jikkonfermaw il-bidliet sal-aħħar tax-xahar u l-ivvjaġġar kollu jrid iseħħ sal-aħħar tas-sena. Il-konsumaturi li bbukjaw titjiriet tal-Air Malta mill-4 ta' Marzu l-qudiem ukoll se jkollhom din il-flessibilità li jagħmlu bidliet fl-itinerarju tagħhom jew li jitolbu rifużjoni tal-biljett bl-istess kundizzjonijiet. Intant il-Gvern jida sit elettroniku ġdid li jagħti aċċess online għall-aħħar informazzjoni u żviluppi b'rabta mas-sitwazzjoni tal-coronavirus f'pajjiżna. F'waħda mill-paġni wieħed isib lista bl-iktar mistoqsijiet komuni u tweġibiet tagħhom. Hemm ukoll gwida dwar kwarantina volontarja għal dawk li jsifru fil-pajjiżi mill-quta u lista ta' fatti u affarijiet ivvintati dwar l-istess coronavirus. Biex bekk il-fatti l-aħħar żviluppi uffiċjali u anke mistoqsijiet li wieħed jista' jkollu dwar il-virus jinsabu f'post wieħed fuq is-sit covid19malta.info. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.